Vot li l-kandidati tal-Partit Nazzjonalista se tassigura tmexxija li jkollha għal-qalba il-lokalità tax-Xara. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-President tal-Kulleġġ Kunsilliri Partit Nazzjonalista Charles Bonello u x-Shadow Minister għal Għawdex Elix Borg waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret fix-Xara Għawdex fejn il-Partit Nazzjonalista għandu 7 kandidati li qed jimbuttaw 9 proposti bilan ir-residenti ikollhom ħajja aħjar fil-lokalità tax-Xara. Il-proposti jinkludu li l-proġett taċ-ċentru ċiviku ikun lest mill-aktar fis li jkun hemm spazji miftuħa kif ukoll li tkompli ssir pressjoni sabiex isiru numru ta' toroq f'din il-lokalità. Apparti minn hekk Charles Bonello qal il-kandidati fisem il-Partit Nazzjonalista qed jenfasizzaw fuq l-importanza li tkun indirizzata l-problema tal-indafa u ssir diskussjoni bejn in-negozji lokali u l-Kunsill lokali. Qegħdin jipproponu sabiex ix-Xara fil-5 snin li ġejjin titmexxa aħjar, titmexxa binqas skossi, titmexxa biktar serjetà, titmexxa binqas reżenji, mhux hekk, sura tard. Tajjeb, titmexxa binqas reżenji minn dak u mill-ieħor, ħalli ikonna tmexxija fil-Kunsill soda kif qiegħed jipproponi u kif qiegħed jenfasizza il-Partit Nazzjonalista. Min-naħa tiegħu Elix Borg fakkar li kien il-Partit Nazzjonalista li wellet il-Kunsilli Lokali dan fil-waqt li sostna li bil-kandidati tal-Partit Nazzjonalista il-lokalità tax-Xara jkollha tmexxija li verament għandha l-qalba il-lokalità. Il-Partit Nazzjonalista juri biċ-ċar illi għandu motivazzjoni illi iva inkomplu naħdmu anke fuq ir-raħal tax-Xara biex nagħtuh tmexxija ta' Partit Nazzjonalista, tmexxija li kollha l-qalba il-lokalità tax-Xara. Il-kandidati fisem il-Partit Nazzjonalista għax-Xara Għawdex huma Anthony Attard, Kevin Kutajjar, Peter Dakutros, Lien Mikallef, Francien Muscat, Carmelino Refalo u Geraldine Zarb.